Il-Partit Nazzjonalista qed jiddependi iktar minn qatt qabel fuq il-pinna tal-blogger Daphne Caruana Galizia biex iżomm il-poter. Klim l-eks deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando waqt il-programm One Week. Hawnhekk kien diskuss fost oħrajn is-saħħa u l-kredibilità li l-oppożizzjoni qed tagħti lill-blogger nazzjonalista bħal pereżempju kif tbidlet l-attività politika ta' nhar il-Ħadd biex issa se ssir f'taslima skont ir-rieda ta' Caruana Galizia. Illum il-ġurnata mhux qed jiddejjaq il-Partit Nazzjonalista apertament jalla ċeruħu ħanerġa' ngħid u anke saħansitra kif qed ngħidu points are being raised li jibdew letteralment mill-pinna, mill-kitba ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Partit Nazzjonalista jiddefendi lil Caruana Galizia minħabba l-mandat ta' sekwestru li nfetaħ fil-konfront tagħha. Hawnhekk tqajjem l-argument dwar jekk il-pinna ta' Caruana Galizia tistax titqies bħala ġurnaliżmu. Li inti b'xi mod jew ieħor tajjeb tuża dik il-pinna biex inti tattakka il-nies dak il-mod li tattakkom ma naħsibx kif wieħed jista' mbagħad jipproġetta lil innifsu bħala xi standard bearer li mbagħad jiġi emulated mill-Partit Nazzjonalista. Dana qed tingħata ċertu informazzjoni Daphne Caruana Galizia. Informazzjoni li mbagħad tkun informazzjoni taħraq, tkompli tiġi mogħtija l-kredibilità din l-informazzjoni taħraq flok tingħata xi informazzjoni lill-ġurnalist. Waqt il-programm li xandar kull nhar ta' ġimgħa wara l-aħbarijiet, Pulicino Orlando flimkien mal-avukat Alex Saliba ikkummentaw ukoll dwar il-famuż kumment tal-President tal-Kunsill tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech dwar is-serkin tar-Rabat. Kumment li fi kliem Saliba kien messaġġ dirett mill-Partit Nazzjonalista li jara lil maġġoranza tal-poplu li jiffrekwenta postijiet bħal dawn bħala irrelevanti. L-istess kliem illi daw kolla din nitkellmu fuq Daphne Caruana Galizia qabel, l-istess messaġġ illi tipprova twassal fuq ċertu nies u l-attakki u l-imiġi li tipprova